L-Assoċjazzjoni tat-Tobba qalet li mal-50 pazjent jistgħu jispiċċaw fil-kurituri tal-isptar Mater Dei. Il-mam qalet li dan jista' jiġri minħabba l-ftehim skandalus li laħaq il-Gvern mal-infermiera. L-istess assoċjazzjoni qalet li l-implementazzjoni tal-ftehim jista' jwassal għal konsegwenzi serji fuq il-pazjenti. Il-kwistjoni kollha ddur mal-iffullar tal-iswali u n-nuqqas ta' sodot tort tal-ippjanar ħażin illi bih tfassal l-isptar Mater Dei. Din il-kwistjoni spiċċat kienet iċ-ċentru ta' battibek trade unionistiku bejn il-mam u l-MUMN b'dawn it-tnejn jindirizzaw rimarki u attakki lejn xulxin. Sta dan it-tant biex jagħmel tajjeb għal din il-kriżi fil-jiem li għaddew il-Ministru Joe Cassar awtorizza li fis-swali tal-mediċina jiddaħħlu aktar sodot. Dan sar b'detriment għal pazjenti infushom għaliex kmamar medikament attrezzati li jifilħu sodda waħda biss issa spiċċaw bit-tnejn jew aktar. Id-deċiżjoni waslet għal protesti min-naħa tal-MUMN li qalet li żdieda ta' aktar pazjenti ħolqot inkwiet serju fil-kura ta' dawn l-istess pazjenti. Kien għalhekk li d-Dipartiment tas-Saħħa qabel mal-MUMN li jżid sodda waħda biss f'kull ward. Fi stqarrija l-MUMN qalet li l-mam hija l-unika organizzazzjoni favur l-introduzzjoni ta' aktar pazjenti f'kmamar li mhumiex attrezzati. L-MUMN fakret li l-infermiera huma l-uniċi professjonisti li jibqgħu jieħdu ħsieb il-marid kuljum u għalhekk jafu xi ħoss u jrid il-pazjent.